Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Kut l-eżissu l-om qegħdin nofru di l-Quddiesa għar-Roħ Robert Ferrante. U fil-Vanġelu llum ser naraw lil Ġesu li jgħid lid-dixxipli li hu l-ħobż tal-ħajja, però huma kienu f'daqdija li ma jistgħux jifhmu, kienu qegħdin jaħsbu żejjed. Jew nitolbu l-Mulej biex il-ħsibijiet tagħna ma jfixklunix mir-relazzjoni vera miegħu. U biex titħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-Mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, Mulej ħniena. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li ftaħtilna triq tas-sema, Mulej ħniena. Iħenna lilna Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli tas-smewiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-Ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu l-wirt li inti wegħtna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Bis-saħħa ta' dak li kell baqa' miexi sa ma wasal fil-muntanja tal-Mulej. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, il-profet Elija irħila lejn id-deżert. Wara jum miexi waqaf, inxteħed taħt siġra tal-ġummar, talab li jmut u qal: Issa biżżejjed Mulej, ħud lil ħajti, għax minix aħjar minn missirijieti. Mtet għad-del tal-ġummara u raqat. Kif kien riqet messu anġlu u qallu: u kul. Elija dawwar wiċċu u lema ħdejn rasu ftira moħmija u ġarra ilma, kiel u xorob u reġa' mtet. Għat-tieni darba ġie l-anġlu tal-Mulej u reġa' messu u qallu: u kul, inkella ma tkunx tifla għal-mixja li fadallek. Elija qam, kiel u xorob u bis-saħħa ta' dak li kell baqa' miexi għal 40 jum u 40 lejl sa ma wasal Horeb, il-muntanja tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej roddu ħar lill-Alla. Sarmi sponsorjali ngħidu flimkien, ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ngħidu flimkien, ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Kull ħin imbierek il-Mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-Mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ngħidu flimkien, ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Xandru l-kobor tal-Mulej miegħi, ħannollu ismu flimkien. Jien fittixt il-Mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni. Ngħidu flimkien, ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-Mulej semgħu u mid-dwieq tiegħu kollha ħelsu. Ngħidu flimkien, ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. L-anġlu tal-Mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ħin il-bniedem nisken fih. Ngħidu flimkien, ippruvaw taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. It-tieni qari. Imxu fl-imħabba bħal Kristu. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Efesin. Ħuti, tniktux l-Ispirtu Santu tal-Alla,
li fih intom is-siġillati għal jum il-fidwa. Imrar, saħna, korla, tajjir, ajjat, dan kollu warbuh minnkom u wkoll kull ħażen ieħor. Kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Kunu mela tixbu lil Alla bħala awliet maħbuba u imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħab lilna u tal ilu nnifsu għalina, offerta u sagrifiċċju jfuħu quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar l-Alla, kħoġobkom nqmu bil-wieqfa l-Evanġelu. Jienu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien il-lud bew igergru fuq Ġesu għax kien qal jienu l-ħobs li niżel mis-sema u bdew jgħidu dan mhuwiex Ġesu bin Ġuseppi li l-missieru u l-ommu ma nafuhomx, mela kif qiegħed jgħid jien inżilt mis-sema. Ġesu weġibhom toqgħodux tgorru bejnietkom. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħtni ma jiġbdux lejja u jien inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun imgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' l-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd ra lill-missier li f'dak li hu minn Alla u dan li ra lill-missier. Tassew ngħidilkom min jemmen għandu il-ħajja ta' dejjem. Jienu l-ħobs tal-ħajja. Missirijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobs li niżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jienu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jerġa' jlaqqana ma' Ġesu li nistgħu ngħidu qiegħed f'relazzjoni f'konfront man-nies li hemm qudiemu. Ma dan Ġesu għadu kemm għamel wieħed mill-akbar mirakli sa issa fil-ħajja pubblika tiegħu, għadu kemm tema eluf ta' nies bi ftit ħobs u bi ftit ħut. Għallilhom imbagħad it-tagħlim veru li rid joħroġ minn dak il-miraklu li hu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema u hawnhekk in-nies bdew jagħmlu analiżi ta' Ġesu. U minn għalihom jafu l-affarijiet. X'qalu dan mhuwiex bin Ġuseppi, il-missieru u l-ommu ma nafuhomx. Mela kif qed jgħid li niżel mis-sema. Din negattività dwar Ġesu bdiet tibblukkaw. Fil-verità ma kienitx negattività, kienet analiżi, kienet ħsieb żejjed. Issa dan il-ħsieb żejjed xi kultant ifixkilna milli nisemgħu l-vuċi ta' Alla li hemm fil-qalb tagħna. Aktar l-isfel Ġesu stess jgħid li aħna ħanara kif inhi eżatt. U kulħadd ikun imgħallem minn Alla, jgħidilna li hemm miktub fil-profeti. Dik tfisser li Alla ikellem lil kull wieħed waħda minna. Ikellem lil kull wieħed waħda minna fil-qalb tagħna, dik li aħna nsejħula l-kuxjenza. U din il-kuxjenza ma hix xi ħaġa biss tagħna l-insara, tagħna li niġu l-Knisja,
Imma jekk inneħħu l-ħsibijiet żejda mill-moħħ tagħna, jirnexxielu kull bniedem anki dak li qatt ma sema b'Ġesu, jirnexxielu jisma' wkoll il-vuċi talla fil-qalb tiegħu. Issa veru di l-kuxjenza xi kultant trid tiġi ffurmata u tiġi ffurmata mhux għax xi ħażina fiha nnifisha, imma x'jista' jkollna ħafna preġudizzi bħalma ġralhom dawn li saru jafu lil Ġesu. U San Pawl ikompli jgħidilna fuq dan, ikompli jgħidilna dawk l-affarijiet li jistgħu, u l-kelma li juża San Pawl, iniktu l-ispirtu. Ġifieri li jistgħu jfixklu dan l-ispirtu milli jaħdem fina. U x'inhuma dan l-affarijiet li San Pawl ipoġġilna quddiem għajnejna llum? L-imrar, is-saħna li wieħed ikun forsi rrabjat. Kemm hu sabiħ li meta wieħed ikun fis-saħna mhux imur quddiem persuna li forsi msaħħam magħha, imma jien imur x'imkien waħdu għall-kwiet imbagħad jikellem il dik il-persuna wara. Il-korla, it-tajjir. It-tajjir x'inhu? It-tajjir jien qed impoġġi lili nnifsi fuqek, qed nemmen li jien aħjar minnek, qed nemmen li jien għandi raġun u lilek minix nikkonsidra li dak li għamilt forsi kellek intenzjoni tajba. L-ajat u dak kollu minnkom u kull ħażen ieħor jgħidilna San Pawl. Minn allum ejjew nitolbu l-mulejjenna daw il-qabel kollox li niklu minn dan Ġesu bħalma qed nagħmlu bħalissa mill-kelma u l-Ewkaristija. Il-kelma u l-Ewkaristija jsostnuna. U wieħed jgħid imma x'niġi l-Knisja kull nhar ta' Ħadd, bħalma wieħed jiekol ta' kuljum u jibqa' ħaj u forsi jiekol u jibqa' għaddej, jiekol u jkun isuq, jiekol u moħħu jkun x'imkien ieħor, però tibqa' ħajja x'tiekol. U l-istess il-kelma Alla u l-Ewkaristija iżommuna ħajjin. Però jew nitolbu l-mulej ukoll biex mhux biss nibqgħu ħajjin, imma nagħmlu xi ħaġa b'din ħajjitna. Aħna nistgħu ngħixu ħajjin imma ma nagħmlu xejn. Forsi hawn min jieħu paga u ma ħaqqux jaħodha ma jagħmel xejn. U mhux sew għax nażnu lilna nfusna u nażnu l-pajjiż. Però Ġesu jistedinna biex dan l-ispirtu li hemm fina li niklu u nixorbu minnu minn dan Ġesu biex il-ħajja tagħna ngħixuha to the full. Biex kull wieħed waħda minna jsib u jiskopri għaliex Alla ħalqu u jipprova jibdel id-dinja ta' madwaru għall aħjar. Jekk kien ġej f'din id-dinja u ma nbiddel xejn, forsi jkun aħjar li kon ġebla, għax il-ġebla ma tagħmel xejn. Però jekk kien ħaj, nista' jew nibni lili nnifsi u lill-oħrajn u jekk ma nibnix inkun inħott. Għax jekk Alla pjana li jien nagħmel xi ħaġa tajba u ma nagħmilhiex, inkun qed inħott il-pjan ta' Alla. Għalhekk jew issa noqogħdu fiskiet u nħallu dan l-ispirtu ikellimna fil-qalb tagħna. Ejjew inħalluh jibdilna għax permezz tagħna irid jibdel is-soċjetà, irid jibdel il-Knisja li fiha ngħixu. Fiskiet nitolbu fuq dan. Nistgħu bil-wifqa u nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għam imbelliwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier.
u għandi jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profeti fi Knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika. Nistqarma mudija waħda għal-maħfta d-nubiet. Nistenna l-qawma mill-lewwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tjeżis issa nitolbu l-Alla missierna biex jagħtina l-ħobs ħaj, Ibnu Ġesu, biex imexxina fil-vjaġġ tal-ħajja tagħna. Tolbuk mulej għall-Knisja sabiex iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija tkun għalina għajn ta' għaqda u imħabba. Nitolbu biex il-gvernijiet jiżguraw għajxin dinjitus lil kull bniedem ħalli ħadd ma jbati l-ġuħ. Nitolbu biex il-kol kemm aħna insibu fl-Ewkaristija il-qawwa ħalli naffrontaw il-mixja tal-ħajja tagħna fidi sħiħa fil-preżenza ta' Alla. Nitolbu biex il-familji tagħna jikbru fl-imħabba ta' Kristu u jagħmlu esperjenza tal-providenza ta' Alla l-Missier. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, kompli mulej birek waqt l-għajnuna meħtieġa l-morda u l-dawk li jduru bihom. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sena. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu ti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ismu ħtiġi tagħna ta' Knisja. Ħares bislim u lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontent fil-ħniena tiegħek u tajta l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddiesa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Għax int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li bagħtilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħoffina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Quddies, Quddies, Quddies. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal
Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, xandru bil-ferl għaw minn tiegħek nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqdu. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Robert, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Come era Cristo,
Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek, issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek. Bi Kristu Sidna infakrukom li nhar is-Sibt li ġej ikun hawn il-velja tal-Għid tal-Assunta mit-8 sal-10 ta' bil-lejl. Il-postijiet huma limitati għal 400 persuna u baqa' biss ftit biljetti. Il-biljetti tistgħu takkwistawhom għal dawk kawċin mingħand il-kappillani jew illum mis-santwarju ta' Pinu. Min ser jattendi jeħtieġ li jiġbor dawn il-biljetti u li jkoll ikun ivvaċċinat. Dakinhar tridu tiġu qabel 8:45 għax min jiġi wara 8:45 ma jkunx jista' jidħol u tridu ġibu magħkom ukoll iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Dawk li ma jakkwistawx biljetti li ma jkunux jistgħu jiġu, tistgħu issegwu din il-funzjoni minn fuq il-medja tad-Djoċesi, minn fuq Xejk Television jew Radio Marija. Minħabba il-velja, il-Quddiesa tas-Sibt flaxija tas-6:30 ma ssirx. Nhar Santa Marija mbagħad il-Quddies ikun bħal ħadd. Waqt li l-Quddiesa li s-soltu ssir fuq l-għolja tammar, din is-sena ma tistax issir minħabba ċ-ċirkustanzi tal-Covid. Nitolbu wkoll l-għajnuna tal-volontiera biex nhar il-ħamis li ġej tiġi tgħinuna nnatfu s-santwarju fis-7 ta' filgħaxija. Kif ukoll għandna bżonn l-għajnuna tagħkom biex impoġġu s-silġijiet u l-barriers fuq is-suntiera għall-velja nhar il-ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija. Għal din il-Quddiesa min jixtieq jitfa' l-offerta tiegħu tistgħu tagħmlu dan billi tpoġġuha fil-kaxxi taħdejn il-bibien. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.